Il-ftajim firmat bejn il-Gvern Malti l kumpanija Internazjonali Huawei se jiftaħ orizzonti ġodda għal-pajizna. fis dan id dekanta tal-Fakultà tal-ICT fl-Università ta' Malta, il-Professur Ernest Kakija, f'kummenti ma' wa' news brejazzjoni għal li se jwassal għal-provi ta' teknoloġija 5G f'pajizna. Ġejjin nies għaw Malta illi ħajt testjaw daw l-affarijiet futuristiċi, għajnajdu l għaw għaw għek Malta. Iġifiri, l-implikazzjoni u koll edha fil-sens li aħna kapaċi nkunu ta' area, ta' testing, aħna kapaċi nkunu pajis il-li jista jakkomoda l tip ta' teknoloġiji u l bħal maġu għuma forsi fil-futur jitħajru, jiġu u jammlu testijiet fuq għaffariet uħra, kumpanij uħra. Il-professur Kakija elabora dwar l-impatt pożittiv li proġett bħal dan jista' jkollu fuq l-Università ta' Malta. għal università ta' Malta dejjem importantissimu huwa li kollha fej taħdem ma' nies ta' ċertu kalibru. U meta qed fuq il-Huawei qed nitkellmu fuq nies ta' kalibru f'dak il-qasam tal-ICT. għall studenti u għar-riċerkaturi għatnej, jistawisibu jistgħu Għaxxol taħħom ma din il-kumpanija, ġifri din il-kumpanija tista toffri l affarijiet il-li kiko daw u flus, li kiko daw mandom xaċċess għal-jom, li kiko laqqas nħolmu bijom. Fuq kollox, il professur Kakija jesprimi sodisfazzjon tijaw li kumpanija daqstant importanti għazlet li l-pajizna pala l-post minn fejn setwetta il-provi tal-aktar teknoloġija avvanzata fi settur ta' telekomunikazzjoni. Win-win, la għed. Allora naħseb li kemm għall-pajjiż, kemm għall-università, kemm għall-riċerka inġenerali għaw Malta, huwa pass importanti ħafna u jellek kun hemm passijiet passi oħra bħalu.